Familja Maltija kellha tiġġieled biex tieħu dak li hu tagħha bid-dritt fl-istess waqt li kienet għaddejja minn żmien diffiċli ħafna minħabba komplikazzjonijiet mediċi li nqalgħu lit-tarbija li kienet qed iġġorr il-mara. Il-familja diġà kienet għaddejja minn żmien qiebes hekk kif saret taf li t-tarbija kien se jkollha bżonn intervent mediku immedjatament mat-twelid tagħha, meta kellha tiffaċċja aktar problemi u nkwiet minħabba l-pożizzjoni li ħa id-Dipartiment tas-Saħħa. Il-koppja jidher li talbu l-għajnuna tal-gvern biex jivvjaġġaw lejn l-Ingilterra għal dan l-intervent. Iżda meta għamlu din it-talba huma ġew miċħuda din l-għajnuna finanzjarja. L-argument tad-Dipartiment kien li t-tarbija fil-ġuf mhux meqjusa bħala bniedem skont il-liġi. B'dan l-argument il-koppja kienu se jiġu mċaħda minn għajnuna li huwa eliġibbli għaliha kull Malti u kull Maltija u li fil-verità ġeneralment tingħata anke lil persuni barranin li jgħixu f'pajjiżna skont il-ħtieġa. Skont id-Dipartiment, għaliex it-tarbija kienet għadha ma tweldiċ qabel it-tluq tagħha minn Malta u għal daqstant ma titqisx bħala persuna f'għajnejn il-liġi, il-ġenituri ma kinux eliġibbli għall-għajnuna. Wara li saret pressjoni mill-Kummissarju tas-Saħħa, il-Gvern bidel ftit il-pożizzjoni tiegħu u aċċetta li jħallas biss għall-vjaġġ tar-ritorn tat-tarbija, iżda mhux tal-ġenituri. Wara aktar pressjoni mill-Kummissarju li argumenta li l-biljetti tal-ġenituri għandhom ikunu koperti mill-Gvern, id-Dipartiment ċeda u ħallas għal dawn il-vjaġġi, iżda biss għal vjaġġ tar-ritorn. Il-Gvern baqa' jirrifjuta li jħallas għal vjaġġ ta' tluq, dejjem fuq l-argument li t-tarbija fil-ġuf mhux meqjusa bħala persuna. Intant il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn li għalih it-tarbija fil-ġuf hija biss minn ċelloli ħareġ stqarrija li tikkritika l-konklużjonijiet li wasal għalihom il-Kummissarju tas-Saħħa. Din kienet it-tieni darba fi ftit jiem li Fearn sab ruħu f'pożizzjoni skomda l-aħħar wara li nhar il-Ħadd Net News żvela li kienet inħarġet ċirkolari li tordna tneħħija ta' slaleb u affarijiet oħra reliġjużi miċ-ċentri tas-saħħa f'pajjiżna. Il-Kummissarju tas-Saħħa min-naħa tiegħu stqar li jurid biss kjarifika dwar il-pożizzjoni li għall-Gvern meta qal li t-tarbija fil-ġuf mhux meqjusa bħala persuna skont il-liġi u li għaldaqstant m'għandix drittijiet.